Seba' pajjiżi Mediterranji fosthom Malta batu ittra formali lill-Kummissjoni Ewropea biex jitwaqfu l-pjani għad-dħul ta' taxxa ġdida dwar it nidġis mill-vapuri. Dan rapportat fil-Financial Times fil-ħarġa ta' t e kif din it taxxa ġdida posta mill-Unjoni Ewropea mill-bidu tas sena d-dihla se tkunet twasal na is fil kummerċ u ma' solvi lebda problema ambientali. Il-korrispondenza mis seba pajizi tal-Mediterran targumenta li din il-liġi se wasal biex il-kommerċ jon fil-portijiet Mediterranji, waqt li toffri biz beneficju limitat favur l-ambient. Fil-fattu imbassar li t-taxxa se jkollan serju fil-setturi tal l u l-esportazzjoni u anka fl-investimenti fil-portijiet Ewropej. Għal-kem jappoġġaw il-miran ġenerali tal-Liġi, Spanja, l-Italja, il-Greċja, il-Portugal, ċipru, il-Kroazja u Malta, għalu li sedin tal-vapuri aktax jisibu metz kif jevitaw l-isbeje zejda u jitrasferisġu il-negozji taħħom li importijiet li mumiċ fil-Unjoni Ewropea pal-dawk fil-Marok jew l-Eġittu u l-ambjent jibqa ma jgawdix. Din il-liġi u direttiva msejħa fit 455 imarbuta mat liġi tal-bastemenzi u li tolqot il-qasam tal-merkanzija, Broberta Metzola li kienet id-deskrivita bħala leġizlazzjoni storika. Saddan nizzan dwar dan kiteb il-kap ta' segretarjant fl-uffiċju tal-Prem-ministru Glenn Mikallef. Li fit Times of Malta sostna li kontra ċerti rapporti li saru, il-gvern Malti et jahdem favur l-interessi nazjonali u dawk tal imsihbaq fil-proċess ta' negozzjati. Mikallef għalli li l-verita il l-gvern et jahdem favur li proteġi l-interessi nazjonali, billi tiħu inkonsiderazzjoni ta' realtajiet ta' pajizna. Tenna li Malta diġarne xilatik sebderu għi favur ċib semikonda u anka dawk fis-settur tal-enerġija fost oħrajn.